nħejju lil nafusna sabiex nipparteċipaw mod sew f'din it-tifkira. Il-kunċett Ebrajk ta' tifkira è differenti u kontrarju għal kunċett Grieg jinkludi fih mhux biss li wieħed jerġa' jiftakar fil-ġrajiet tal-passat f'dak li ġara, però fih ukoll element ta' parteċipazzjoni fil-preżent f'dawk il-ġrajiet li jkunu għaddew. Dawk il-ġrajiet li wieħed qiegħed jiftakar fihom. Jiġifier mhux biżżejjed li wieħed jiftakar f'dak li ġara u jaqaf hemm. Jeħtieġ li wieħed jiftakar b'mod li dak li qed ifakkar jaffettwah u jqanqlu għal xi tip ta' azzjoni. Tifhmuha tajjeb din? Dan huwa l-kunċett. Ħantikom eżempju prattiku. Jiena fit-30 ta' Ġunju żewwiġt u tallimt kemm huwa importanti li niftakar kull sena fl-anniversarju, bħalma tallimtu xi wħud minnkom. Issa ma naħsibx noħroġ ta' raġel jiena li kieku dakinhar sempliċement niftakar mentalment u ngħid lil Marti llum l-anniversarju tagħna u ma nagħmel xejn ħlifek. Ma naħsibx li l-mar'a tgħidli ara naqra kemm jien kuntenta li ftakart u għatli lillum l-anniversarju tagħna. Mhux biżżejjed veru. Wieħed ma jfakkarx u ma jiftakarx fl-anniversarju billi sempliċement jistqar il-fatt ta' dak li jkun ġara xi darba fil-passat, imma mal-ħsieb irid ikun hemm ukoll xi tip ta' attività. Fejn fin xi nota, xi kardeġ, xi kartolina, jew xi ħarġa u ikla jew xi ħin ta' dedikazzjoni mill-ġdid il-mulej azzjoni. Mhux biss niftakar fli ġara imma rrid nipparteċipa b'xi mod ħalli dak li ġara fil-passat ukoll nerġa' nesperjenzah fil-preżent. L-aħwa meta nħarsu fuq dil-mejda u nieħdu sehem il-ħobs u l-inbit, irridu niftakru, u vera niftakru. Niftakru fis-sagrifiċċju mdemmi ta' Sidna Ġesu. Sagrifiċċju għalina l-midinbin. Niftakru illi hu ta' ħajtu u xerred demmu biex jippatti għal dnubietna, għal dnubiet tiegħi u għal dnubiet tiegħek. Niftakru fid-tbatija u l-mewt li hu sofra għan-nom tagħna minn flokna. Xogħol meraviljuża vera tagħna f'dan is-sagrifiċċju. Xi grazzja indeskrivibbli sawwar fuqna. Xturija ta' mħabba bla qies. Min hemmen dak li xandarna naqraw f'Iżajija u lil min drieħ il-mulej kien imarraf għax hu għal Ġesu kiber qudiemu bħal rimja tarija u bħal erq li joħroġ minn art taċċana. Ma kellu l-ebda forma jew ġmiel biex inħarsu lejh u lanqas bixra biex ninġibdu lejh. U kien immaqdar u maħrub minn nies, raġel tal-uġieħ u mafus bil-mart bħal wieħed li naħbu wiċċu minnu, naħbu wiċċna minnu. Kien immaqdar u xejn ma qisnieh. Tassew u refa l-mar tagħna u tabba bl-uġieħ tagħna. U aħna ħsibnieh mill-qut midrub minn Alla u umiljat. U kien miġruħ minħabba ħtijietna, misħuq minħabba l-ħażen tagħna. Il-kastig li bih għandna sliem kien fuqu u bil-flagellazzjoni tiegħu aħna fiqna. Bħal naċ aħna l-koll intlifna, kulħadd sejjer għal triqtu u l-mulej tefa' fuqu l-ħażen tagħna kollu. Kien maħqur u kien umiljat u fommu ma fetħux bħal ħaruf meħud tal-qatla. Bħal naġa li titbikkem quddiem min iġizza, hekk hu ma fetaħx fommu. Bid-newwa u l-ħaq u kien imneħħi u minn fost dawk tal-ġenerazzjoni tiegħu qatt jaħseb li hu kien maqtuħ minn art il-ħajjin u min qatt kien jaħseb li hu kien ħajkun milqut minħabba ħtija tal-poplu tiegħu. U tawh qabar mal-ħżiena u ma raġelani fil-mewta tiegħu għalkemm ma għamel l-ebda dnewwa u lanqas kien hemm erq fuq fommu. Iżda l-mulej oġbu jisħu u jimmardu wara li jagħti ħajtu bħala sagrifiċċju għad-dnub. Wara dan hu jara n-nisel tiegħu u jtawwa l-jiem tiegħu u dak li joġob lill-mulej kollu r-risq fidu. L-aħwa niftakru f'dawn il-ħwejjeġ, niftakru f'din il-ġrajja, imma qisni ma nifqux hemm.
qis illi nħallu daw l-ħsibijiet din ir-realtà taffettwana u tqanqalna għal xi tip ta' azzjoni lejn Alla u lejn il-bnedmin. Forsi rringrazzjah, faħru, għandek bżonn tindem, tissottometti ruħek jew tobdi għal rieda li qed jirrivelalek bħalissa, forsi għandek bżonn impenn ġdid għat-talb, għal qari tal-Iskrittura, għall-attendenza għal xi laqa, għall-evanġeliżmu u aktar. Niftakru ma nifqux hemm.